Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Il-bieraħ ma flaħx nimxi, allura bdejt inwaħħal fiż-żarbun li kelli, però mbagħad indunajt li d-difer kien qed jolqot lill-laħam. Tgħidha li ġara dan. L-iżjed ħaġa li tista' tikkawża d-difer dieħel ġilda huwa meta jkunu maqtawejn ħżiena. Id-difer għandu jinqata' dritt kemm jista' jkunu ma nħallux skaldi żgħar li x'in jikbru jibdew deħlin ġol laħam. Dik hija waħda mill-fatturi. Fatturi oħra hemm dwiefer ukoll li jkollhom id-difer stess ikun ħafna wiesa'. Allura meta tilbex iżarbun daqsxejn idja jibda jniġġes mill-ewwel il-ġnub tiegħu. Imma l-iżjed ħaġa li hija komuni li jikkawżaw hekk huwa tuħ ta' dwiefer ħżiena. Każijiet sempliċi jistgħu faċilment jiġu trattati d-dar, però każijiet aktar serji għandhom jiġu kurati minn persuni speċjalizzati. Ma li jkun hemm difer jibda dieħel ġol laħam, l-ewwel ma nibdew nirrealizzaw li jkun hemm ħmura u ġieħ tingiż anki kemm tmiss il-parti ta' fejn dieħel ġol laħam tmiss u tħoss tingiż tad-difer stess u jista' jkun hemm xi materja li tifforma mad-dawra ta' fejn hemm id-difer. Dawn il-każijiet kollha huwa tajjeb li niċċekkjawhom. Ħafna midrab biex jinnaqtaw għad-dar, jew nistgħu nikkawżaw infezzjoni aħna stess billi qed naqtaw id-difer b'xi ħaġa li ma tkunx sterilizzata. Jista' jkun li ma naqtawx il-kantuniera kollha li hija dieħla ġol laħam, allura l-problema tibqa' tikber. U jista' jkun hemm każijiet fejn jitla' iżjed laħam ħażin mad-dawra tiegħu li hija iżjed diffiċli biex tiġi kurata. Ara tajjeb ma li nħossu tingiża l-ewwel tingiża fid-dwiefer jew inkella jekk ma nistgħux inlaħqu tajjeb ikun hemm xi ħadd jista' jiċċekkjalna id-dwiefer u jaqtawhomna dritt. Li differ jidħol fil-ġilda mhijiex xi ħaġa li tiġri f'daqqa, imma hu proċess li jieħu ftit żmien. Għalhekk importanti li l-persuna tipprova mill-ewwel tinduna li se jkun hemm din il-problema, ħalli bekk tikkura mill-ewwel. L-iżjed oġġett li wieħed jista' jinnota li jkun id-difer dieħel ġol laħam huwa l-uġieħ. Ħafna drabi li tħoss mill-ewwel din it-tingiża jew bħal medna l-ħmura jew inkella xi materja mad-dawra tiegħu. L-ewwel ħaġa li wieħed għandu jagħmel jara għal xi x'inhi ġejja, jifhem u x'ġejja x'qata' d-difer ħażin jew inkella qata' d-difer b'xi ponta żgħira li biex xi żarbun li jkun issikkat, pereżempju, li qed iwassal għal ċerta uġieħ. F'dak il-każ għandu jara li jinqata' dik il-parti tad-difer. Xi ħadd professjonista jkun jista' jagħmel lilu bl-ikbar indafa possibbli. Kif ukoll naraw li ż-żarbun qed jintlibes ma jkunx qed jaħbtu dwiefer kollha ma' xulxin. Dwiefer li ma jiġux ikkurati jistgħu jwasslu għal komplikazzjonijiet fejn anke jista' jkun hemm każijiet li ssir xi operazzjoni. Nies li jbatu bi problemi ta' ċirkolazzjoni jew inkella huma dijabetiċi għandhom jagħtu ħafna aktar każ ta' din il-problema. Meta nitkellmu fuq nies li għandhom pereżempju it-zokkor, għandna nifhmu li min ikollu zokkor jaf ma jkollux sensazzjoni tajba fis-swaba stess, fit-tarf, fil-periferiji tal-ġisem tiegħu. Allura ma jħoss l-ewwel tingiża, ma jħoss li dwiefer qegħdin jaħbtu ġewwa l-laħam, ara jibda jsiru ċerta komplikazzjonijiet bħalma jistgħu jinfettaw ruhom, il-qasma tibqa' tikber id-difer jibqa' dieħel il-ġewwa sakemm ikun aħmar, infettat u jkun tard wisq kultant biex nirrealizzaw x'ikun qed u stess x'ikun qed jiġri. Allura tajjeb li ninspezzjonaw saqajna u riġlejna ta' spiss, naraw daqsxejn x'inhu jiġri. ħafna midrabi meta immorru il-podoloġisti jew anki t-tabib ħajjejlek minn qabel li diġà hemm nuqqas ta' sensazzjoni, ara billi inti qed tmur tiċċekkja saqajk regolarment tista' tevita billi
tkun taf li nuqqas ta' sensazzjoni ħadd irriżulta li problemi bħal dawn ma nindunawx bihom. Tajjeb ukoll naċċertaw li żraben li qegħdin nirbsu jkun ideali għal riġlejna. Ħanerġa' nagħti każ jekk aħna m'għandniex qed inħossu it-truf ta' swaba tajbin, importanti li jkun hemm iżraben wisajn biżżejjed ħalli swaba jkunu jistgħu jiċċaqalqu anki xi aħna nkunu qegħdin nimxu mhux xi nkunu bil-qiegħda biss. Tajjeb ukoll nispezzjonaw regolari riġlejna. F'dan il-każ anki dwiefer li biex nevitaw dwiefer li jitlu ġol laħam tagħna stess. Tikka aktar dwar saħtek. F'kull pajjiż tad-dinja insibu kampanji kontinwi kontra t-tipjib. Però xorta waħda huma ftit l-adulti li verament jafu x'fihom is-sigaretti u x'effetti negattivi ħallu fuq is-saħħa tagħhom. Studju li sar dan l-aħħar juri li hemm ħafna ideat żbaljati dwar l-użu tal-filters. Il-filters tas-sigaretti ma jeliminawx il-kimika mid-duħħan tas-sigarett, imma minflok jassorbu aktar malajr in-nikotina. L-akbar periklu ġej mill-ħruq tas-sigaretti. Il-ħruq jiġġenera u joħloq kimiċi ġodda u perikolużi filwaqt li jsaħħaħ dawk li diġà insibu fis-sigarett innifsu. Tikka aktar dwar saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.